Il-Prim Ministru ilu 5 ijiem milli qal lin-nies li s-sitwazzjoni tad-dawl ġiet normal. Iżda l-verità hi li qed hemm 25% tal-ħsarat li sal-lum għadhom ma ġewx solvuti. Din iċ-ċifra ngħatat mill-Enemalta stess hekk kif issa tħallna fi 12 jum ta' din il-kriżi nazzjonali fejn ċertu żoni għadhom qed isofru qtuħ ta' dawl jew vultaġġ baxx ħafna. U minkejja li l-ħidma komplet anke matul il-lejl li għadda madwar 25% tal-ħsarat għadhom ma tranġawx. L-Enemalta tgħid li l-provvista tal-elettriku lill-klijenti affettwati minn dawn il-ħsarat ġiet mogħtija lura permezz ta' konnessjoni b'networks alternattivi jew permezz ta' sistemi ta' ġenerazzjoni tal-enerġija temporanji. Sal-ġimgħa stess mijiet ta' familji kienu għadhom qed jirrapportaw qtuħ fil-provvista tal-elettriku minħabba diffikultajiet kaġunati minn vultaġġ baxx. Dan wassal ukoll għal ħsarat f'diversi appliances. Din il-kriżi tad-dawl ilha għaddejja mill-ġimgħa li għaddiet bil-Partit Nazzjonalista jisma' li l-blackouts ħallew effett negattiv fuq l-ekonomija. Effett li huwa kalkulat li fil-ħaq il fuq minn 200 miljun euro. Dawn it-12 jum kienu eluf dawk il-familji li qattaw li bla dawl. Ħwienet li kellhom jalqu u ristoranti li kellhom waqgħu il-bookings tal-klijenti tagħhom. Dan apparti li l-qtuħ fil-provvista tal-enerġija affettwat direttament anke l-isptarijiet.